rridu niftakru li għandek tarbija li tibda fl-inforra tal-utru fuq ġewwa. Naturalment din tiġi sostenuta minn ċertu hormoni u jekk dawn il-hormoni jiġu attakkati mela għandek l-ewwel attakk fuq din it-tarbija li għadha livell ta' ftit ċelluli jew ikbar. Apparti il-fatt li dana minn ġol-lining tal-utru jista' wkoll jitneħħa b'istrumenti li jiddaħħlu ġol-utru. X-xjenza hija waħda. Għandek mediċini pereżempju li jattakkaw kif semmejna l-lining. Għandek mediċini li jattakkaw dak li jissostenja t-tarbija. Għandek mediċini li jibdew il-contractions u jgħinu biex jinfetaħ l-onq tal-utru li jirtab u bekk tarbija li tkun diġà mietet jew tmut wara li toħroġ titwaddab il-barra mill-utru, ikollok letteralment miscarriage jew abortion. Jekk għandek abort ta' ċertu daqs, allura inti dejjem tista' tuża ħafna mill-mediċini li jintużaw fil-bidu b'xi mod iġġiegħel l-utru li jibda fil-ħlas u jeħles it-tarbija li għax tkun żgħira il-pulmuni ma jistax jiffunzjonaw u tmut. Hemm tekniċi fejn xi drabi t-tarbija tinqatel qabel tiġi mitfuqa l barra mill-utru u hemm oħrajn fejn il-fatt sempliċiment li t-tarbija ħarġet qabel iż-żmien ma tistax tgħix għax il-pulmun ma jaħdimx. Għandek imbagħad dak l-aborti li jsiru tard li d-deskrizzjoni tagħhom hija iktar orrenda fejn l-onq tal-utru jiġi sfurzat miftuħ b'istrumenti ta' dan it-tip li jiddaħħlu fl-onq tal-utru ikun hemm diversi daqsijiet dejjem jitwessaw sakemm fl-aħħar it-tarbija tista' tintlaħaq u isir operazzjoni ta' distruzzjoni. Jiġifieri pereżempju kultant inġibet mis-saqaj u jiddaħħal tip ta' strument bħal dan fejn jidħol minn wara tar-ras u jiddistruġġi l-moħħ. Jintużaw tip ta' għodda bħal dan li qisu xi ħaġa tal-Medju Evu li bażikament il-tarbija ħa toħroġ biċċa biċċa. Naturalment l-operazzjonijiet kollha f'tipi ta' aborti kollha it-tarbija tista' titwieled apparti meta toħroġ biċċa biċċa tista' titwieled ħajja u xi drabi wkoll meta titwieled ħajja sfortunatament tinqatel meta tkun ħarġet flok titħallat tmut bil-mod il-mod. Inti bħala ginekologu immaġini inti kontra l-abort imma dejjem f'kull ċirkostanza? Jiena kontra l-abort minn dejjem u kontra l-abort f'kull ċirkostanza.